Il-bulej ma'kom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, Mulej. Dak il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lejn l-oljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Elisabetta. Malli Elisabetta semmet il-Marija s-selmila t-tarbija qabżet fiħdana u Elisabetta ntliet l-Ispirtu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li jom sidi tiġi għandi? Għaxara malli smajt f'udnija li ħen it-tislima tiegħek, it-tarbija qabżet u tqanqlet bil-ferħ fiħdani. Iva, ħinja dik li jemnet li seħ kull ma ntqalilha min-naħa tal-mulej. Imbagħad qalet Marija: ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xieħed għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qadbija tiegħu. Iva, minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja. Għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar qaddisu l-isem tiegħu. Il-ħina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu u wera l-qawwa ta' driegħu xerret il dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u għolla iċ-ċkejknin. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-onja batum il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu bħalma wiegħed il-missirijietna bis Abraham u nislu għal dejjem. Marija baqgħet ma' Elisabetta għal xi 3 xhur u mbagħad reġgħet lura lejn dara. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Diversi ġrajiet fl-Evanġelju jolqotna kif Marija hija dejjem fis-skiet u fil-kwiet. Meta derilha l-Anġlu Gabriel u jaċċettat li ssir Alla, hemm ċerta serenità li toħroġ mir-rakkont. U anki meta narawha Marija taħt is-salib. U l-Evanġelju jgħid li kienet tos f'qalba dak li qed tgħix. Hemm ċertu kwiet, skiet. L-unika darba li Marija nsibuha ftit differenti u propju f'dan ir-rakkont tal-lum meta insibuha taġġel, maġla. L-Evanġelju jgħid marret ħaffef lejn l-oljiet biex tasal ant Elisabetta l-qariba tagħha. U hemmhekk meta jiltaqgħu flimkien imbagħad hemm ħafna għajjat ta' ferħ. Elisabetta nfexxet fajta kbira u Marija komplet magħha bl-innu tal-Magnificat. Għaliex Marija marret tħaffef lejn Elisabetta? Meta rċeviet l-aħbar mill-Anġlu Gabriel u aċċettat li tkun Alla, hemmhekk imbagħad Marija titlaq mal-ewwel għand Elisabetta. L-Anġlu kien qalilha li Elisabetta wkoll qed tistenna tarbija u kien is-sitt xahar ta' tqala. U tmur għand Elisabetta biex taqsam il-ferħ tagħha magħha ma' Elisabetta u biex tkun imbagħad għaliha ta' appoġġ u ta' sapport. Propju f'dil ġrajja għandna dak li turina l-esperjenza tal-ħajja li meta inti taqsam il-ferħ ma' ħaddieħor jirdoppja. Meta inti taqsam in-niket ma' ħaddieħor in-niket jittaffa. U għandna 2 min-nies li taw flimkien, Marija u Elisabetta, li mhux biss jifirħu b'xulxin, imma jifirħu wkoll bit-tarbija fil-ġuf. Bit-tarbija li għandha Elisabetta, Ġwanni l-Battista, bit-tarbija li għandha Marija Ġesu. U allura qed jifirħu din il-ħajja ġdida. Għaliex 2 li huma il-fatt jifirħu bit-tarbija fil-ġuf għax jafu li hemmhekk m'għandhomx
xi ħaġa imma xi ħadd. U allura lesti biex jilqgħu din il-ħajja ġdida. Nitgħallmu minn din il-ġrajja l-ħajjitna l-ewwel nett kemm hu sabiħ li aħna bħalma għamlet Marija naqsmu il-ferħ tagħna ma' ħaddieħor u anki nkunu ta' appoġġ u sapport tal-oħrajn. Nafu li l-esperjenza tal-pandemija inqalgħu diversi diffikultajiet anke biex inkunu viċin tal-oħrajn, kienna nippruvaw naraw il-mezzi kif nikkuntattjaw anke l-oħrajn. Però ritna din l-esperjenza kemm hu sabiħ li aħna nkunu viċin tal-oħrajn biex naqsmu l-ferħ mal-oħrajn, biex naqsmu anke l-esperjenzi mal-oħrajn u nkunu ta' sapport u appoġġ. U speċjalment f'din il-ġrajja kemm importanti li dawk li qed jistennew tarbija bħalma kienu dawn it-tnejn Marija u Elisabetta ikollhom l-appoġġ u l-għajnuna meħtieġa. Speċjalment meta dawn ikollhom diffikultà jew inqalgħu problemi jew anke l-istess esperjenza hija għalihom diffiċli li jfittxu l-għajnuna u li jsibu l-għajnuna li jeħtieġu. Iftakru wkoll f'dawk li qed jistennew, jixtiequ jistennew tarbija ma mhux possibbli għalihom minħabba diversi ċirkostanzi. Niftakru anke fihom illum u nitolbu wkoll għalihom. U nitolbu wkoll din il-ġrajja tispirana biex nitolbu ħalli aħna dejjem nożżu il-ħajja. Hawnhekk din is-silta tat-tarbija fil-ġuf titlob minna rispett u għoża. Ħalma urew Marija u Elisabetta. Toltok min qed jara l-ġrajja minn barra jgħid qed nara tnejn min-nies, ma fil-fatt hemm erba'. Qed nara l-Marija u Elisabetta fil-fatt hemm ukoll Ġesu u Ġwan il-Battista. U dawn it-tnejn li qed nara qed jifirħu dak li qegħdin jistennew. Jitolbu biex aħna dejjem nożżu il-ħajja kif tallimna wkoll din il-festa sabiħa ta' żjara ta' Marija lil Elisabetta. Il-Ressussa tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek jina biex tkompli ix-xanda l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej l-Ispirtu ta' Marija li naqsmu l-esperjenzi ta' ħajjitna mal-oħrajn u nkunu ta' appoġġ u solidarjetà bl-imħabba kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li qegħdin jistennew tarbija biex inti tkun magħhom tagħtihom l-għajnuna kollha li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li jsibu diffikultà propju fl-esperjenza ta' tqala tagħhom, nitolbu biex isibu wkoll l-appoġġ li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U niftakru f'dawk kollha li jixtiequ li jkollhom tarbija u mhux possibbli għalihom f'ta' ċirkustanzi ma nitolbu ħafna wkoll għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Takar mulej fil-morda, fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta u f'dan kollha li qed jagħtuhom is-servizz nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għall-ħajja ta' dejjem, nixtieq nitlob mu speċjali wkoll għal Patri Ġwan Xerri, Dominikan missjonarju fil-Brażil li l-bieraħ għadda l-ħajja ta' dejjem. Talbuk mulej biex tilqgħu fih ħdanek u tagħti l-faraġ ukoll il-familjari tiegħu u l-familjari ta' dawk kollha li ġarbu xi telfa ta' xi ħadd għażiż għalihom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' talb li qed nagħmulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.